L-infrastruttura hija aspett li tinkwitani, kellu jsir iżjed investiment. Hekk iddikjara l-ex-Prim Ministru Joseph Muscat waqt intervista li kellu ma' Manuel Kuxkiri fejn qal ukoll li tnaqqis fit-tax brackets li tħabbar fil-budget kellu jitqassam fuq 3 snin biex isir iktar investiment fl-infrastruttura. L-investituri x'qalu? Qalu li hemm bżonn aktar minn qabel immodernizzar tal-infrastruttura ta' pajjiżna. Qed isir mela mhux qed isir biżżejjed, naħseb li hemm lok ta' mbuttatura kbira ħafna. Muscat għamel referenza wkoll għas-sentenza tal-Qorti Ewropea li sabet li l-Gvern Laburista kien qed jitfa' id-dranaġġ mhux proċessat fil-baħar. Kif qed ngħid l-infrastruttura tal-dranaġġ, l-infrastruttura tal-ilma, l-infrastruttura tad-dawl li kollha naraw dik ġifieri qed ngħid change ġdid jekk inqata' d-dawl intqallilna x'infrastruttura għandha bżonn iktar investiment. Jekk ngħaddu minn x'imkien fis-sajf u nibdew inxommu rieħat inten, nafu li dik minħabba ċertu element ta' dranaġġ li dik jekk nafu li il-Gvern tilef kawża quddiem il-Qorti Ewropea dwar it-trattament ta' dranaġġ dik hija kwistjoni oħra li għandu x'jaqsam mal-investiment. Battak ieħor ikun fuq il-Ministri li qalu li hemm il-bżonn li l-popolazzjoni ma tibqax tiżdied bir-rata li qed tiżdied. L-ewwel nett l-ekonomija mhijiex bil-pause button, ma tistax tgħid le ma nkomplux inkabru daqshekk. Imma jekk veru hekk ngħidilkom mela naqbdu nżarmaw il-Malta Enterprise u kollox. Joseph Muscat saħaq ukoll li mhux qed jara impenċar fuq numru ta' proġetti, battak ieħor dirett fuq tmexxija ta' Robert Abela. Fuq ċertu proġetti mhux qed nara ċertu impetu. U issa kull ma fadal għall-elezzjoni 3 snin oħrux. Mistoqsin dwar is-surveys li ġew ippubblikati fl-aħħar jiem Muscat qal li kull sħarriġ huwa ritratt ta' dak li jkun qed jiġri fil-mument. Surveys huma dejjem ritratt illi inti tieħu tas-sitwazzjoni f'dak il-ħin u f'dak il-mument. U ħafna drabi d-differenza bejn survey u ieħor tkun kwestjoni ta' interpretazzjoni tan-numri. Jien nemmen li l-priorità tal-Gvern u l-messaġġ ewlieni jibqa' illi l-Gvern irid iwettaq dak li wiegħed. Intant Muscat kritika wkoll l-imsieħba soċjali li qalu li jridu jaraw budget li jagħti viżjoni. Jien ma naqbel xejn u ma nistax nifhem min daħħala din l-idea. Li l-budget jissu xi pjan strateġiku. Budget qatt ma jkun pjan strateġiku. Inti ma tistax tagħmel pjan strateġiku għal sena. Tgħidli ġifieri l-Gvern ma jimxiex biss xkull li hemm pjan strateġiku. Il-pjan strateġiku ta' Gvern huwa il-manifest elettorali. Joseph Muscat kien mistoqsi anke dwar id-dejn tal-pajjiż u l-fatt li Malta daħlet f'excessive deficit procedure. Muscat jagħti x'jifhem li dan mhux inkwetanti.